Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia kellu kliem ta' tifħira l-investituri privati li qed jagħtu qawmien mill-ġdid lill-Belt Valletta u ddikjara dan hekk kif il-ġimgħa filgħodu żar is-suq tal-Belt, investiment ġdid minn Arcadia Marketing Limited li ta' ħajja mill-ġdid lil post storiku mibni fl-1860 mill-Ingliżi. Adrian D'Elia fisser dan il-post bħala wieħed mis-simboli taċ-ċelebrazzjonijiet tal-Valletta 2018, ċelebrazzjoni ta' diversità fil-kultura, ta' ikel, ta' attività u tan-nies li jżuru dan il-post. Anka il-postijiet, il-binjiet antiki qed jiġu żviluppati u qed jarġgħu jgħixu mill-ġdid. Għandna ħafna żviluppi l-belt li tbidlu f'butik hotels, oħrajn fi ħwienet, mużewijiet, sal-Kunsill Lokali tal-Belt u hawnhekk ukoll is-suq tal-Belt. Il-kamp tal-Partit Nazzjonalista sostna li dan l-investiment privat u importanti biex jintlaħaq lan prinċipali li mill-ġdid il-Belt Kapitali tagħna tkun post fejn jirritornaw in-nies biex jgħixu. Dan quddiem sfida ta' popolazzjoni beltija li dejjem qed tonqos. Naħseb rinaxxita tal-Belt propju anka forsi f'din is-sena nagħtu highlight kbir u denju u nixtiequ li l-Belt Kapitali tagħna tkun verament belt mhux biss sumilissima imma illi tilqa' ġewwa ħdana għal darb'oħra mhux biss in-nies tax-xogħol imma n-nies li jgħixu hawn, in-nies li jtuwa l-ħajja, in-nies li verament jagħmlulna kburin illi Malta għandha waħda mill-isbaħ bliet kapitali fid-dinja. Matul iż-żjara tiegħu Adrian D'Elia mhux biss iddawwar mas-suq tal-Belt mid-diretturi li jmexxu l-ħidma fih, imma wkoll kellu l-opportunità li jiltaqa' ma' diversi impjegati tal-istabbilimenti differenti. Spikkaw fuq kollox diversi persuni li qalb in-nostalġija ta' dan il-post inġabru biex jieħdu xi kafè jew inaqru xi ħaġa fl-istess waqt li ħatfu l-opportunità li jaqbdu diskursata mal-kap tal-Partit Nazzjonalista jew jippużaw għar-ritratti miegħu. Adrian D'Elia kien akkumpanjat mid-deputati tad-Distrett Mario De Marco u Claudio Grech, is-Sindku Alexej Dingli u l-Kunsilliera Christian Mikallef u Vince Fabri.